L-Għaqda Pals esprimiet id-diżappunt tagħha minħabba l-istudenti li huma impjegati fuq bażi part-time mhux ikunu eliġibbli għas-suppliment ta' 500 euro mill-Gvern minħabba li jirċievu l-istipendju ta' kull xahar. Il-Pals qalu li mhux faċli li tkun student fuq bażi full-time u żomm ix-xogħol tiegħek part-time fl-istess ħin u dan tagħmlu biex tlaħħaq aktar mal-ispejjeż. Huma qalu li 90 euro fix-xahar mhux biżżejjed biex student ikkampa finanzjarjament. L-Għaqda Pals sostniet li f'pajjiżna qed ngħixu f'soċjetà fejn l-istudenti huma mħeġġa jaħdmu, madankollu din il-miżura hija kontradittorja u qed tippenalizza lil dawk li jaħdmu part-time. Il-Pals komplew billi qalu li din hija xi ħaġa inġusta. L-Għaqda Studenteska insistiet li l-istudenti m'għandhomx jiġu f'pożizzjoni fejn ikollhom jażlu jekk jieħdux l-istipendju jew is-suppliment tal-Gvern, speċjalment meta hawn ħafna studenti li jaħdmu part-time u li għalihom mhux għażla iżda neċessità biex ikunu jistgħu jgħinu lill-familja tagħhom.